37 proġett minn diversi gażini tal-banda madwar Malta gawdew minn fondi permezz tal-iskema it-taħriġ mużikali għaż-żgħażagħ b'investiment ta' 95,000 euro. Permezz ta' din l-iskema ġiet rikonoxxuta l-ħidma ta' dawn il-gażini li jgħalmu u jqarbu eluf ta' żgħażagħ lejn il-mużika filwaqt li huma pilastru kulturali fl-ibliet u l-irħula Maltin u Għawġin. Il-proġetti magħżula ivarjaw minn investimenti f'aktar strumenti mużikali ġodda għal titjib fl-ambjent tal-klassijiet u kampanji biex jiġu attirati aktar nies ta' żgħira lejn il-mużika. L-iskema qed tkun immexxija b'ħidma konġunta bejn l-Aġenzija Żgħażagħ u l-Għaqda Gażini tal-Banda. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma irrimarkat kif l-investiment dirett fil-gażini ser jammarhom b'aktar faċilitajiet biex jiresqu lejhom aktar żgħażagħ. Dija li aħna għandna l-iskema biex il-każin ħajjer iż-żgħażagħ jersqu iktar li il-każin jgħallem iż-żgħażagħ il-mużika u barra li jgħallem iż-żgħażagħ il-mużika wkoll ikun jista' jipprovdilhom istrumenti. Din l-iskema intlaqet tajjeb ħafna u xhieda ta' dan kienu rappreżentanti ta' soċjetajiet mużikali differenti li nnutaw kif wara li l-pandemija naqset b'mod drastiku dħul tal-gażini dawn il-fondi qed jimlewhom b'kuraġġ biex ikomplu bil-ħidma tagħhom. Dawn l-iskemi huma importanti ħafna għal-gażini tal-Banet huma investiment dirett fit-tagħlim mużikali taż-żgħażagħ u l-mużiċisti tal-gażini tal-Banet. Hija ta' benefiċċju kbir għax l-ispejjeż ikunu kbar biex tgħallem u aħna kollox b'xejn anke tixtru l-istrumenti l-allif. L-Għaqda Gażini tal-Banda innutat kif l-impenn tal-Gvern li jkompli jrawwem u jinċentiva it-tagħlim mużikali huwa sinjal ta' fiduċja fil-gażini tal-Banda. Il-Ministru responsabbli mill-kwalità tal-ħajja u l-volontarjat Giulia Farrugia Portelli innutat kif din l-iskema ser tkun qed tilħaq waħda mill-miri tal-Istrateġija Nazzjonali taż-Żgħażagħ. L-Istrateġija Nazzjonali taż-Żgħażagħ titkellem mod ċar l-importanza li l-Gvern Malti jagħti liż-żgħażagħ tagħna biex ikunu parteċipi fuq oqsma differenti. U nemmnu li dan il-fond se jkun jagħti dik l-imbottatura l qudiem lis-soċjetajiet mużikali